Ix-xogħol f'pajjiżna qed jiżdied u l-qatt qed jonqos. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Kumitat Laburista tar-Rabat. Muscat sostna li xahar wara xahar l-istatistiċi inkoraġġanti dwar il-qagħda tal-ekonomija qed ikunu xhieda tal-ħidma tal-gvern. Il-qatt naqas għal perjodu ta' Aprilu-Ġunju minn 6.6% tas-sena ta' qabel għal 5.8%. Huwa l-inqas livell ta' qatt illi qatt ġie rreġistrat fl-istorja ta' pajjiżna. Għalhekk għall-kuntrarju ta' dak li kien ibeżza l-Partit Nazzjonalista qabel l-elezzjoni, permezz ta' inċentivi il-Gvern jirnexxielu jħeġġeġ iktar nies jidħlu fid-dinja tax-xogħol u fl-istess ħin għen l-intrapriżi joħolqu iktar postijiet tax-xogħol. Muscat iddeskriva dawn l-inizjattivi fosthom l-istabbiltà fil-prezz tal-petrol, tal-gass u r-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma bħala żgħar iżda li kollettivament qed jgħinu lill-ekonomija timxi quddiem u l-poplu jkollu kwalità ta' ħajja aħjar. L-Unjoni Ewropea stess qiegħda tgħid illi filwaqt il-konfidenza ekonomika fl-Ewropa qiegħda tonqos b'1% f'Malta il-konfidenza fl-ekonomija żdiedet mhux naqset, żdiedet biktar minn 3%. Il-Prim Ministru rrefera tbassijiet tal-Unjoni Ewropea li s-sena d-dieħla f'pajjiżna u stmat li se jiftħu mal-1500 intrapriża żaru medja u li dawn se jwasslu għal ħolqien ta' 4000 post tax-xogħol. Il-Prim Ministru deskriva l-budget tas-sena d-dieħla bħala wieħed mibni fuq il-bżulija li għandha tkun ippremjata. Joseph Muscat qal li l-Gvern qed jaffaċċja diversi problemi li ntirtu minn amministrazzjoni preċedenti, fosthom id-dejn tal-Ene Malta u l-Malta u l-problemi fit-trasport pubbliku. Iżda saħaq li għal dawn qed jingħataw is-soluzzjonijiet. Lill-poplu u rejnieh x'inhuma l-problemi imma iktar importanti minn hekk u rejnieh x'inhuma s-soluzzjonijiet. U dan huwa il-mod ta' kif ħankunu qegħdin inkomplu naħdmu.